Is-Segretarjat Parlamentari għall-Agrikoltura nida kampanja bilan li aktar nies jitalmu kif għandhom jevitaw aġir li jista' jwassal għall-introduzzjoni ta' batterji perikolużi u li jeqirdu s-sistema agrikola Maltija. Fost oħrajn, l-għanu li batterju bħal-muwa l-Xylella fastidiosa jkun evitat f'Malta. Dan il-batterju jista' jattakka sa madwar 300 siġra u diġà qeret ammonti kbar ta' siġar fil-pajjiż ġar tagħna l-Italja. Il-Xylella fastidiosa hija marda batterika trasmessa permezz ta' insetti żgħar li jgħixu permezz tal-likwidu tal-pjanta u jagħmlu ħsara fit-truf tal-weraq tas-siġra li jibdew jitbielu u jinxfu sakemm imutu. Id-direttur responsabbli mis-saħħa tal-pjanti Charlo Camilleri tkellem dwar il-miżuri u l-pjani li għandhom jittieħdu biex in-nies jevidaw li jġibu magħhom dan il-batterju li jgħix f'kontinenti barra mill-Ewropa. Huwa importanti li l-vjaġġaturi għal din kampanja intenzjonati għalihom ikunu konxji tar-riski li jista' jkun hemm meta wieħed iġorr pjanti jew materjal ta' pjanti magħhom. Mhux biss qed nitkellmu fuq pjanti ħajjin, imma anke pereżempju aħna bħala dipartiment nirregolaw ukoll injam. Għaliex? Għax injam ġej mis-siġar u dan jista' jkun fih insetti li jistgħu jattakkaw it-skuk tas-siġar. Minħatiegħu is-Segretarju Parlamentari Rodri Galdes għall-Direttorat tas-Saħħa tal-Pjanti qed jimplementa t-tieni sena konsekuttiva programm ta' stħarriġ dwar il-pesti tal-pjanti biex bekk tiġi żgurata eradikazzjoni immedjata ta' xi tifqigħa ta' pesti f'każ li jinstabu. Fuq kollox l-introduzzjoni ta' insetti u marġodda tal-pjanti jistgħu jkunu ta' teddida serja l-ekonomija kif ukoll għall-biodiversità lokali u għalhekk huwa importanti li wieħed ma jirriskjax fid-dawl ta' dawn il-fatturi.